MS l-autism friendly spaces bħala organization bħala prisms kbirna ħafna u tallimna ħafna. L-impatt kien b'mod speċjali ma' familji li għandhom persuna bl-autizmu. Ġifieri dak kien qisu lan għalfejn bdejna dan il-proġett u għalfejn għamilna dak li għamilna. Apparti minn hekk ibbenefikaw ħafna l-edukaturi wkoll, il-youth workers min jaħdem fl-iskejjel. Għaliex fil-proġett aħna bnejna online modules li dawn jagħtu aktar informazzjoni dwar l-awtiżmu. Ukoll ibbenefikaw ħafna il-familji meta jmorru f'servizzi privati u pubbliċi li aħna għennihom sabiex ikunu aktar autism friendly. Ġifieri għandna accreditation u servizzi jistgħu japplikaw sabiex ikollhom dawn is-servizz tagħhom li jkunu autism friendly, tajnihom aktar training. U għennihom ukoll ikunu aktar inklusivi fl-aħħar mill-aħħar. L-Erasmus nara li jtik ħafna, ħafna drabi ħafna aktar milli taħseb li ħajkun hemm fl-application, jibdew joħorġu ħafna affarijiet oħra. L-ewwel nett huwa s-sosten finanzjarju li inti tista' qisu bridge, a stepping stone biex minn hemmhekk imbagħad tkun tista' tiftaħ aktar. Pereżempju f'dan il-proġett tal-Autism Friendly Spaces bdejna Youth Center ta' xarej permezz il-proġett. Umbat għadu għaddej sissa. Ġifieri dak qisu benefit li kien ħareġ minn dak il-proġett. Ukoll il-fatt li tintaqa' ma' partners barranin li kellna training course u Malta ġew il-youth workers barranin ukoll, so aħna stajna jisna niftħu naraw ftit fl-Ewropa x'qed iseħħ u naqsmu il-good practices.